Il-ġimgħa filgħodu fl-isfond tal-Isptar Mater Dei, il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar proposti ġodda għall-qasam tas-saħħa f'pajjiżna. Gvern ġdid jitratta l-qasam tas-saħħa b'mod strateġiku fejn iġib flimkien l-stakeholders kollha biex jiġi studjat l-operat tad-dipartimenti li esperjenzaw iffullar fuq bażi kronika. Gvern ġdid jimplementa pjantazzjoni biex tiġi indirizzata il-problema ta' nuqqas ta' sodot u pazjenti li tispiċċaw fil-kuriduri. Dan isir b'diskussjoni mal-stakeholders u bl-involviment tal-privat fejn jinżamm il-prinċipju ta' saħħa b'xejn. Gvern ġdid itejjeb kif isiru l-appuntamenti b'diskussjonijiet mal-konsulenti u l-professjonisti. Titwessa l-inizjattiva tal-Public-Private Partnership bejn il-Gvern u l-isptarijiet privati b'mod li f'ċertu oqsma pazjenti jirċievu kura mingħajr ħlas. Dan biex titnaqqas il-pressjoni fuq id-Dipartiment tal-Emerġenza u xi dipartimenti tal-outpatients. Jinħoloq charter għad-drittijiet tal-pazjenti li jispeċifika iż-żmien massimu ta' stennija għall-operazzjonijiet. F'każ li jinqabes il-pazjent ikollu dritt għal kura fil-privat b'xejn. Jitwaqqaf call center biex jagħti b'mod aktar trasparenti informazzjoni u gwida fuq operazzjonijiet u listi ta' stennija. Dawn huma l-kol proposti fl-immedjat. Ma dawn tħabbru wkoll proposti fit-tul. Gvern ġdid jimplementa proġett ta' modernizzar fiċ-ċentri tas-saħħa biex dawn isiru ta' livelli jixraq lill-pazjenti u li minnhom jingħataw firxa usa ta' servizzi primarji fil-komunità. Possibilità ta' binjiet ġodda biex iċ-ċentri tas-saħħa jilħqu aktar nies. Jiġu investiti €1,000,000 aktar fis-sena fuq dak minn fuq sissa fuq l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, bl-iskop li dan l-isptar jiġi modernizzat u jsir aktar awtonomu. Ma dan hemm lok ta' potenzjal għal investimenti oħrajn li l-Partit Laburista se jħabbar fil-jiem li ġejjin. Gvern ġdid jara fl-iżvilupp u t-titjib fil-qasam tas-saħħa b'investiment kontinwu fuq il-professjoni medika. Dwar il-mediċini, gvern ġdid iżid il-lista ta' mediċini b'xejn u jnaqqas dawk out of stock. Dan isir bi proċessi moderni ta' procurement u stock taking. Jiġi issettjat protokoll ta' żmien qasir u massimu biex mediċini essenzjali li sallum mhumiex fil-formularju tal-Gvern jiddaħlu f'każ li jinqalgħu kundizzjonijiet li jtolbu ċertu tip ta' mediċini. Gvern ġdid iniedi proġett innovattiv fuq livell nazzjonali biex b'mod koordinat u fir-rispett tal-prattiċi mediċi jibdew jitwasslu mediċini b'xejn fid-djar tal-pazjenti. Proġett li se jibda l-anzjani ta' aktar minn 70 sena għal pazjenti b'nuqqas ta' mobilità u dawk b'diżabilità.